Buonasera. Il-lejla ta' 2 ta' frar f'dan il-konkatedral sa niċċelebraw il-liturġija tal-Preżentazzjoni tal-Mulej Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalem meta kellu 40 jum mit-twelid tiegħu. Nittama li kulħadd għandu fidejh ix-xema tal-gandlura. Din iċ-ċelebrazzjoni sa titmexxa u hija konċelebrazzjoni li ħadd titmexxa minn Monsinjur Arċisqof. Ma rridkomx tinkwetaw għaliex il-Quddiesa mhijiex twila, hija Quddiesa normali ħafna bid-differenza żgħira li wara il-kredu Monsinjur Arċisqof sejjer jagħti msejħilha l-awtorità spiritwali lill-logotenent il-ġdid tal-Ordni Ekwestru tal-Qabar ta' Kristu ta' Santo Sepolcro. Nirringrazzjahom ħafna li aċċettaw l-istedina tagħna li din il-ċelebrazzjoni ssir f'dan il-konkatedral. Biex dan il-konkatedral ikompli jittrasforma ruħu aktar f'post ta' qima, f'post ta' talb, f'post ta' liturġija. L-Arċisqof jixtieq li il-kant ikun fidejna il-koll, għalhekk hija tajna biex ngħinkom tkantaw. Nittama li l-helpers tagħna, l-kustodji tagħna tawkom ktib tal-kant. Jekk m'għandkomx tistgħu tolbu kopja anki minn ħdej il-bib tal-Knisja. Is-soltu il-dberik tax-xema tal-gandlura issir fl-oratorju ta' fejn hemm il-pittura tal-martirju ta' San Ġwan Battista, imma l-Arċisqof xtaq li jsir propju fil-korsija tal-katedral ħdejn l-antiporta. Għalhekk jiena nistidinkom issa biex inqumu il-koll bil-wifqa u nitlob l-organista idoq biċċa organi waħdu kemm jista' jkun ma tkunx ta' tajja ma tkun kwieta ħafna. Inqumu bil-wifqa.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. U Jeżis għaddew 40 jum mill-ferħ tal-festa tal-Miliet. Illum qegħdin niċċelebraw il-jum imbirek meta Ġesu kien ippreżentat fit-Tempju mal-Verġni Marija u minn San Ġusepp. Mhux biss biex jurina li huwa wkoll għad għal-liġi ta' Musè, imma iżjed minn hekk biex joħroġ jiltaqa' mal-poplu fidil tiegħu. L-Ispirtu Santu għal żewġ tixjuħ Quddiesa, Xmun u Anna, ħalli jmorru fit-Tempju. Huma fid-dawl tal-istess Spirtu għarfu l-Mulej u kollhom ferħana stqarrew it-twemmin tagħhom fih. Illum aħna wkoll inġbarna qalb waħda fl-Ispirtu Santu u sejrin fid-dar ta' Alla biex niltaqgħu ma' Kristu. Nitolbu li nsibuh u narfuh fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija mqazza. Mal-Mulej jiġi u narawh fil-glorja tiegħu. Nitolbu. U Alla bidu għajn ta' kull dawl, inti llum lil Xmun il-ġust u rejtu lill-ibnek, id-dawl li ġie biex idawwal il-ġnus. Fiċ-ċokontana nitolbuk, qaddes dan ix-xema bil-barka tiegħek. U ilqa it-talb tal-poplu fidil li nġabar quddiemek biex bid-dawl jixel fidejh ifaħħar l-isem Quddies tiegħek. Int mexxih fit-triq tal-virtù u waslu fid-dawl li qatt ma jiġi nieqes. Bi Kristu Sidna. Amen. Palissa Monsignor Arċisqof qed ibierek ix-xema tagħna. Ix-xema hemm id-dawl biex nifhmu u nemmnu li Kristu Ġesu huwa. Nimxu bis-sliem ħammorru nilqgħu lill-Mulej. Nieħdu l-kodba tal-kant f'idejna u nkantaw l-innu numru 6. Nidħlu ferħana. Nidħlu ferħana fit-Tempju tal-Mulej li stedinna biex faqda waħda ninġabru ħdej l-artal lahu sejħilna. U il-Mulej Ġesu u tana l-koll u il-fedej u ma nħalluħx fit-tul jistenna. Nidħlu ferħana biex nejxu ma' Ġesu lejn il-momenti. Lahu tant ħabna li tana b'wirt etern is-sagramenti. U il-Mulej Ġesu u tana l-koll u il-fedej u ma nħalluħx fit-tul jistenna. Flimkien
nitlu ferħana sabiex niltaqgħu żgur ma' Kristus Sidna. Għax se jilqana miegħu maqudin il-koll ridna. U il-Mulej Ġesu u tana l-koll huwa il-feddej u ma nħalluhx fit-tul jistenna. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Eben Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal b'tana. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokontana nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll inkunu ippreżentati quddiemek b'ruħna safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nitfu ix-xemat. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-Mulej, Alla. Arawni, se nibgħat il-messaġġier tiegħi iwitti t-triq qudiemi u jasal minnu fih fit-tempju tiegħu is-sit mistenni minnkom. U dan l-anġlu tal-patt li intom imxen għalih dal-waqt ġej. Hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Min se jiflaħ għal-jum il-miġja tiegħu? Min se jżomm fuq riġlejh għad-dera tiegħu? Għaxu bħan-nar tal-ħaddiet bħas-soder fin tal-ħassiela. Jintefa' bil-qiegħda ħajdewweb u jnadda fil-fidda u jsaffi u jirfina n-nisel tal-Levi bħalli kieku deb u fidda. Huma mbagħad jersqu quddiem il-Mulej b'offerta xierqa. U ssir toġbu lill-Mulej kull offerta tal-Arġuda u Ġerusalem, bħal fi żmien imbiegħed, bħal fis-snin ta' qabel, il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Intrefgħu o bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Ngħidu flimkien il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? U il-Mulej tal-Eżerċiti u s-Sultan tal-Glorja. Ngħidu flimkien il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja.
Tieni lezzjoni. Qari mill-ittra lil-Lut. Billi l-uliet għandhom l-istess dem u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fideh, jiġifieri x-xitan. U jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal omorhom kollu. Għax ta' bil-ħaq mhux lill-anġli jrid jgħin imma lill-uliet Abram. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun qassis ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għad-nubiet tal-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin il dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja. Dawl biex idawwal il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Meta għal-ilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-Mulej bħalma hu miktub fil-liġi tal-Mulej. Kull tifel li jitwieled l-ewwel wieħed jiġi ikkonsagrat lill-Mulej. U biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-Mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun. Dan kien raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ bil-Ispirtu Santu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara lil Kristu tal-Mulej. Ġie mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri ġiebu t-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi, u ħadu fuq dirajh. Birek l-Alla u qal, issa osit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajna jaraw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lil Marija ommu, ara, dan se jġib il-waqgħa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal u jmeruh. U intu kol minn naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek. Ħalli jinkixfu il-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetissa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Din kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad baqgħet armla. Sakemm kellha 84 sena,
ma kienx titwarrab mit-tempju, lejlu nar taqdi fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet tfaħħar l-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma dak kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-Mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jintela bil-erf. U l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-Mulej. Il-liġi ta' Mosè kienet titlob minn kull familja sinjal qawwi. L-ewwel wild kellu jingħata lill-Mulej. Din ħaġa għandha sinifikat profond. Kull familja li tiddedika u tikkonsagra lill-Alla l-ewwel wild tagħha qiegħda tirrikonoxxi s-sovranità tal-Mulej li l-Mulej huwa s-sit tal-ħajja, qed tirrikonoxxi li l-ħajja hija don tiegħu. U għalhekk huwa mill-iżjed naturali li aħna li nirċievu tant mingħand il-Mulej nirrikonoxxu id-dejn tagħna miegħu. Fil-dinja semitika li fiha kiber il-poplu ta' Alla ma kontx tiċċajta mal-Allat. Jekk se soffrilhom xi ħaġa ma tixtieqek, allura trid toqtolha. Jekk toffri annimal trid toffrih sagrifiċċju u toqtlu. Jekk se toffri lil-ibnek tot l-istess regola. Imma Alla ta' Iżrael ma riċek. Ried li l-ewwel wild ikun iddedikat lilu imma jiġi immedjatament mifdi. U għalhekk bi ħlas ta' fidwa il-liġi ta' Mosè kienet titlob li għall-ewwel wild ikkonsagrat lill-Mulej jiġi offrut ħaruf. Għal familji foqra li ma setgħux jixtru ħaruf u allura qegħdin naħsbu faqar mhux żgħir, din l-offerta setet tkun ta' par gamjiem jew żewġ bċiċen. L-ewwel ħsieb li nixtieq naqsam magħkom illum huwa li Luqa meta jitkellem fuq il-familja ta' Nażaret, il-familja ta' Ġużeppi il-Mastru Taxxa, ma jsemmix l-offerta tal-ħaruf. Isemmi mal-ewwel l-offerta tal-iżjed fqar. Joffru b'sagrifiċċju par gamiem jew żewġ bċiċen. Dan huwa indikatur ta' kemm kienet fqira il-familja ta' Nażaret. Ippermettu li ngħidha kif inħossha. Kienet imbierka mill-faqar tal-onesti, mhux mill-miżerja.
Dak kien jippermetti ix-xogħol tal-Mastru Taxxa ta' Nażaret, raħal minsi u ċkejken. Forsi f'Iżrael kien hemm ħafna familji li setgħu jagħtu lil Alla ħafna iżjed, imma l-mistoqsija il-flus u l-għana li kellhom kienu frott ix-xogħol onest. Ma din hija mistoqsija li hemm bżonna nagħmlu lilna nfusna wkoll. L-ironija hija li għalkemm il-familja ta' Nażaret fit-tempju twassal żewġ tibċiċen jew pargamim, tantu hekk li fl-ikonografija ta' San Giuseppe, ħafna drabi San Giuseppe huwa ippreżentat bil-gaġġa biż-żewġ gamiem fiha għax hija l-offerta tiegħu. Huma tippreżentaw ħaruf, il-ħaruf ta' Alla. Giuseppi ma kellux għalfejn iġib il-ħaruf tal-fidwa għax fih dan Marija kien hemm il-ħaruf ta' Alla li jifdil id-dinja. Il-ħaruf veru tal-fidwa ta' vera. It-tieni ħsieb li nixtieq naqsam magħkom hija l-esperjenza u l-profezija ta' Xmun. Xmun li kien raġel ġust u tajjeb jistenna l-faraġ ta' Iżrael li l-Ispirtu Santu kien fuqu, kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara lil Kristu tal-Mulej, qabel ma jara lil Messija, għax il-kelma Kristos bil-Grieg tfisser Messija. Dak li kienu qegħdin jistennew il-lut kollha l-poplu ta' Iżrael. Mela kif ħadu fuq dirajh lil Ġesu, birek l-Alla u qal, is-sowsit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fl-isliem skont kentek. Għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek. X'kienu raw? Raw lil Ġesu tarbija. Dik it-tarbija Xmun imnebbaħ mill-Ispirtu Santu ra is-salvazzjoni. Hija l-konferma wkoll tal-isem moti lit-tarbija. L-Anġlu Gabriel kemm lill-om u kemm lil Giuseppe il-missier putattiv jinsisti magħhom issemmuh Ġesu. Alla isalva. Alla Salvatur. U Xmun jikkonferma il-missjoni ta' din it-tarbija. Ta' 40 jum Ġesu jirċievi din il-profezija ta' Xmun. Is-salvazzjoni. Li jintħejjejt għal popli kollha. Il-profezija ta' Xmun tmur li lem minn dak li qed jistenna Iżrael. Għax id-don ta' Alla jisboq it-talb, l-aspettattivi, ix-xewqat tagħna. Iżrael kienet jistenna Messija biex jeħles il-poplu ta' Alla. Xmun iħares lejn din it-tarbija u jara s-salvazzjoni li l-Mulej ħejja għal popli kollha. B'xi mod jerġa' jiġi ippreżentat qudiemna il-misteru li ċċelebrajna fil-jum tal-Epifanija. Ġesu dawl minn dawl jidher lil-ġnus. U hekku il-kliem ta' Xmun
jikkonferma dan. Għaliex li l-Ġesu jsejjaħlu dawl biex idawwal il-ġnus. Glorja tal-poplu tiegħek Izrael. Salvazzjoni, dawl u glorja. Dan huwa Ġesu għall-poplu ta' Izrael u għall-popli kollha. Imma mbagħad iħares lejn Ommu Marija u xmun jgħidilha: ara dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Dan se jkun skandlu. L-iskandlu huwa dak li waqqak. Imma l-iskandlu wkoll huwa dak li jġibek f'sessik. Hemm skandlu ħażin li jkissrek, imma hemm skandlu tajjeb li jagħtik skossatura u jġibek f'sensik. Se jkun sinjal u jmeruh, jew li jmeruh. Fil-Vulgata fil-traduzzjoni bil-Latin, signium contradictionis, sinjal ta' kontradizzjoni, sinjal li jmeruh. U jgħidilha wkoll il-prezz għoli ta' dan il-kontradizzjoni, sejf jinfidlek ruħek. U hawnhekk naraw li din il-festa tal-Preżentazzjoni tal-Mulej li tfakkarna fil-profezija ta' xmun diġà qiegħda tħares lejn il-misteru tal-mewt u l-qawmien mill-mewt ta' Ġesu. U għalhekk huwa propizju li llum il-logotenenza ta' Malta tal-Ordni tas-Santissimo Sepolcro qiegħda tiċċelebra il-ħatra u l-bidu tas-servizz tal-logotenent il-ġdid. Din il-festa tal-Preżentazzjoni tal-Mulej tħares lejn dak il-post qaddis, m'hawnx post iżjed qaddis fuq l-art fejn il-Mulej miet u fejn il-Mulej irxoxta. U aħna niċċelebraw dan l-avveniment li seħħ f'Ġerusalem. Illum nitolbu b'mod partikolari għall-art imqazza. Interessanti li Luqa juża din l-espressjoni biex juri il-fidwa li kienet jistenna l-poplu. Anna titkellem fuq it-tarbija ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Kemm hi espressjoni sabiħa di. Il-poplu mxenna għal-fidwa ta' Ġerusalem. Din il-belt antika, qaddisa li fiha il-Mulej ċarċar demmu u li fiha il-Mulej qam mill-mewt. U aħna nistgħu ngħidu li f'din il-memorja li se niċċelebraw minn hawn ftit xhur oħra f'April li ġej, qegħdin tassew nantiċipaw, nixxenqu għall-fidwa ta' Ġerusalem li niċċelebraw f'kull Ewkaristija. Nitolbu biex il-Mulej ikun għalina għas-soċjetà tagħna dawl, glorja u salvazzjoni. Imma ma nibżgħux meta jintalab minna il-prezz għoli li nkunu wkoll sinjal li meruna. Ġesu stess qal: kif għamlu miegħi jagħmlu magħkom ukoll. Min jisma' lili jisma' lilkom.
Ejjew nitolbu biex aħna u naffaċċaw il-prezzoli tas-sejf li jinfet ir-ruħ. Ma nibżgħux nagħtu ħajjitna lill-Mulej. Nippreżentaw ruħna qudiemu għaliex hu il-ħlas tal-fidwa tagħna. Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika, nistqar mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Digriet Edwin Frederick, l-eminenza tiegħu reverendissima Kardinal O'Brien, mit-titlu djakonali ta' San Sebastian fuq il-Monte Palatino, Gran Mastru tal-Ordni Ġerosolomitan tas Santu Sepulkru, bil-fakultajiet mogħtija mill-Quddiesija tiegħu il-Papa li Saltan Ħini, lilna li qed immexxu l-Ordni Ekwestri Ġerosolomitan tas Santu Sepulkru, ħerqana li dan l-ordni ikompli dejjem jikber u jiffjorixxi, wara li ħadna il-parir favorevoli tal-Gran Maġisteru, ninnominaw u nħabbru lilek l-Eċċellenza tiegħek Roberto Buontempo, logutenent tal-istess ordni f'Malta. Għalhekk bis-seta ta' dan id-digriet inti qed tiġi moni bit-twettiq tad-dmirijiet u d-gawdija tal-jeddijiet kollha skont il-kostruzzjonijiet tal-istess ordni. Dan jgħod għal 4 snin. Mill-Belt tal-Vatikan illum l-ewwel ta' Jannar 2017, Edwin Cardinal O'Brien.
Ejju nresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier u nitolbuh biex aħna nkunu fidili lejn il-konsagrazzjoni tagħna li ħadna fil-Magħmudija. Għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sagrifiċċju Ewkaristiku li jiċċelebraw. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal dawk li ma jemnux biex isibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lil ħajja tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal persuni tal-ħajja konsagrata biex jgħixu bil-qdusija s-sejħa tagħhom bħal Marija u Giuseppi li offrew lil Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina biex nitalmu naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talbiet tal-poplu tiegħek bl-interċessjoni ta' Marija Omm Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa tnejn minna se joffru lil Monsignor Arċisqof l-offerti ta' ħobstu ta' imbit ninaqdu magħhom billi nkantaw l-innu numru 12 mill-kodba tal-kant. Inti mbirek o Mulej, Alla u sit tal-ħolqien kollu, fitju bitek tajtna l-ħobs, frott tal-artu xogħol il-bniedem, dan il-ħobs lilek nofruh fisem ibnek vit matfuh. Inti mbirek o Mulej, Alla u sit tal-ħolqien kollu, fitju bitek tajt l-inbit, frott id-diljaw xogħol il-bniedem, hawn qudiemek inresquh f'dem ta' Kristu xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Mulej intrit li ibnek il-wahdini joffrilek li nnifsu bħala l-ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmilek għat-tiġdid tal-istess sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Illum l-iben tiegħek li hu miegħek minn dejjem u għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispirtu Santu u rieħ qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna u flimkien mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna l-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna l-oli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fi ħinata għalina bħal ħoqs radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi radlek il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu rat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u quddies. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Quddies tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek
biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Apostli, San Ġwan Battista u l-Martri Glorjużi tiegħek, mal-qadisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamil nitolbuk, Mulej, li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. U l-poplu kollu li jien ksibt għalik. Il-qabittieba talbu x-xewqat ta' dil-familja li ndritta tinġabar madwarek. Għader missir ħanin il-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin għal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex ikoll flimkien nitaxqu bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħalniex li tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. L-innu li jakkompanja il-proċessjoni ta' tqarbin huwa l-innu numru 25 Sibt Teżor.
tmin imur, klim il-ħajja jinsab fik, imti bis fuq din l-art, jew fiskiet ta' smewit, Mulej tiegħi Salvatur. Jien darba fal-qasib teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt, kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dat-teżor. Ġesu sit il-ħolqien ma jonqosni xejn Mulej, ħlif li nara u nemmen li ħajti fidejk li vissaltna tasmewit. Jien darba fal-qasib teżor li ma jintemx bil-mewt, kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dat-teżor. Mulej għand min imur, klim il-ħajja jinsab fik, imti bis fuq din l-art, jew fiskiet ta' smewit, Mulej tiegħi Salvatur. Jien darba fal-qasib teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt, kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien imkienek najra dat-teżor. Nitolbu. Bitqalbina mqazza li għamilna Mulej temfina il-milja tal-grazzja tiegħek kif temmejt ix-xewqa tax-xmun il-ġust. U bħalma hu ma rax il-mewt qabel ma laqa f'dirajh lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil Mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ikun imbierek isem il-Mulej. Min issa u għal dejjem. Li l-għajnuna tagħna f'isem il-Mulej. Li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.
morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr il-Alla. Ejjew nakkompanjaw lill-Monsignor Arċisqof u l-konċelebranti lejn is-sagristija nkantaw l-innu sabiħ Risa il-lejl Mulejja numru 30. Risa il-lejl Mulejja il-weda tal-mistriħ ġabeda s-sema jħammar fin żuli x-xemx sabiħ dal-waqt jixir fuq l-kwikeb fil-oli tas-smewit dal-waqt il-ħajja torqod kull ħoss flimkien. Temmejna l-jum Mulejja imqassam ħidma u serħ xi waqt miksur bin-niket moni xi waqt bil-ferħ kollox mit-tiba tiegħek għax int missier ħanin li trid il-ħlejja kollha bimħabtek bis ħenin. Flimkien?